Il-falliment tal-Arriva, loti tal-kontrat lil BWSC li tuża l-aktar żejt li jniġġes u l-każ tal-Fairmount. Dawn huma wħud minn nuqqasijiet politiċi tal-Ministru Austin Gatt. Iżda dwarhom qatt ma ġar ir-responsabilità tiegħu. Ma dan in-nuqqas ta' kontabilità jaqbel il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil li mistoqsi minn One News dwar jekk Austin Gatt kellu xi ġor responsabilità tal-aġir tiegħu, wieġeb li l-mozzjoni ta' sfiduċja fih m'għaddietx u għalhekk ma kellux għalfejn jirriżenja. Għal Austin Gatt, inti taf illi fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna, jiġifieri fil-Parlament, sar dibattitu fuq mozzjoni dwar Austin Gatt. Dik il-mozzjoni taf pali illi ma għaddiċ. Kull meta kien hemm, Sinjorina, hu paċenzja, inti tagħmilli mistoqsija u jien imwieġeb. Jien ma tantx jien imdorri bil-interruzzjonijiet. Simon Busuttil jiddefendu wkoll il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek minkejja l-każ ta' korruzzjoni fil-Ministeru tiegħu, minkejja li ħasafra b'xejn mand kuntrattur biex jara logħba futbol u minkejja l-każ ta' senserija tal-Lukanda Ġerma u xogħlijiet li saru b'xejn fil-proprjetà tiegħu. Dwar Tonio Fenek għax ma rrispondinix jekk jogħġbok irrispondini, taħseb li kellu jirriżenja jew le? Ma kienx hemm mozzjoni fil-konfront ta' Tonio Fenek. Charles Muscat mill-Media.link. Simon Busuttil jgħid li l-kontabilità tfisser li meta jkun hemm mozzjoni ta' sfiduċja fil-Parlament, jekk il-mozzjoni tgħaddi, il-membru parlamentari sfiduċjat jirriżenja.